Daw kienu l-parteċipanti ta' Love Island fil-ġim, imma min jaf il-parteċipanti ta' Love Island ġat jagħmlu ejja naraw. Oj, daw mhux li tant qed jitrenjaw hawn. Il-ġim importanti, imma x'tikol importanti wkoll. Jien għalhekk dejjem bil-protein. Jien il-ġim fejn murien taf x'ismu Pizza Garage ta' George. Jien laħal mort il-ġim, ġbit masil. U weġġajt! Mela jien niblaħ il-masil minar qoxra ħatta. Intu kol ma tagħmilx workout? Jena kollu workout fazi għax jena naħdem security. U għat ma mura xogħol, allura work out. Tejjam fazi! Jien kont darba nkun ħammur il-ġim, inħares fil-mera, inħares lej ġismi u ngħid, x'is ħammur nagħmel il-ġim dan ġisem.